Fil-katekezi tagħna llum eżisti se nkomplu nirriflettu fuq it-talim tal-Beatu Giovanni Paolo II meta fl-2001 kien kiteb littra apostolika fil-bidu tal-millenju ġdid u konna qegħdin naraw kif din littra tista' sservi ta' tiġdid għall-Knisja anke fi żminijietna. Rajna dal-aħħar konna qegħdin nitkellmu dwar il-partijiet ta' din littra li jitkellmu fuq it-talb, eżattament il-paragrafi 32, 33 u illum ħanamlu il-paragrafu 34. Hemm 3 paragrafi fuq it-talb, illum ħanamlu l-aħħar paragrafu. Se naqrah imbagħad naħdmu hekk ftit riflessjonijiet fuq din il-kelma. Giovanni Paolo II jikteb hekk: m'għandniex xi ngħidu. Dawk li nsara li rċevew il-vokazzjoni tal-ħajja konsagrata speċjali huma msejħa b'mod speċjali għat-talb. Minna nfisha l-konsagrazzjoni tagħhom tagħmilhom iktar miftuħin għall-esperjenza tal-kontemplazzjoni u huwa importanti li huma jħarsuha b'kura speċjali. Imma jkun żball li naħsbu li l-insar ordinarji jistgħu jikkuntentaw ruhom b'doża żgħira ta' talb li ma tistax timlilhom ħajjithom kollha. L-aktar meta jħabbtu wiċċhom mal-ħafna tiġrib tad-dinja ta' żmienna li tiltaqa' magħhom il-fidi. Ma jkunux biss insara medjokri ma wkoll insara fil-periklu għaliex jgħaddu mill-periklu qarrieqi li jaraw il-fidi tagħhom medda ftit ftit u forsi jispiċċaw biex iċedu għat-tħajjir ta' ħwejjeġ li jkunu jridu jaħduha f'posta billi jilqgħu proposti reliġjużi oħra u saħansitra jipprattikaw superstizzjonijiet tal-ebda konvinzjoni. Ħanaraw eżattament Giovanni Paolo II x'qed jgħidilna fuq xiex qed jiftilna għajnejna. L-ewwel ħaġa fil-bidu ta' dal-paragrafu wara ġiex paragrafi li jitkellem dwar il-bżonn tal-ħtiġa tat-talb fil-komunitajiet insara tagħna. Giovanni Paolo II f'dan mument qiegħed jagħmel referenza għal persuni ta' ħajja konsagrata. Min huma il-persuni ta' ħajja konsagrata? Il-persuni ta' ħajja konsagrati eżistejhom daw kollha illi b'xi mod jagħmlu il-voti tal-faqar, tal-kastità u tal-ubidjenza. Għandna ħanidu hekk panorama sieħa ta' min justu jkunu. Maħna f'Malta, fil-Knisja tagħna f'Malta, m'għandniex l-ispektrum kollu tal-ħajja konsagrata, għandna uħud minnhom u se nsemmi. Biex ngħidu hekk anke għat-tagħlim tagħna, l-ispektrum kollu l-għamliet diversi tal-ħajja konsagrata jinkludu l-eremiti li aħna u Malta safejna fien m'għandniex din l-għamla ta' ħajja konsagrata anke minħabba n-natura taċ-ċokon tal-ispazju tal-iżola tagħna. Imbagħad għandna il-verġni konsagrati illi tal-aħħar fil-Knisja ġewwa Malta u ġewwa Għawdex din il-kariżma, din il-konsagrazzjoni qed tiġi rikonoxxuta anke b'mod uffiċjali mill-isfijiet tagħna, għandna xebbiet li huma konsagrati bħala verġni fil-Knisja. Imbagħad għandna il-monasteri, il-ħajja monastika, biss aħna għandna 7 monasteri tan-nisa f'Malta, u għandna anke esperjenza ta' ħajja kontemplattiva għall-irġiel li qed tibda b'esperjenza b'inizjattiva personali b'mod lokali f'Malta. Imma għandna komunità li qed tagħmel dan l-esperiment ħanejdulu hekk. Imbagħad għandna l-istituti sekolari, jiġifieri nies li jagħmlu l-voti tal-faqar, kastità u ubidjenza imma jibqgħu jgħixu biex ngħidu hekk fid-dinja. Il-ħajja tagħhom minn ta' barra biex ngħid hekk tixbaħ il-bqija tal-lajċi. Imma l-ispirtu li biha jgħixuha huwa differenti. Bad għandna il-ħajja konsagrata forsi l-iktar illi aħna nafuha li huma
dak li komunement ngħidulhom il-patrijiet u s-sorijiet, il-ħajja konsagrata apostolika. U minn dan aħna għandna diversi komunitajiet għaw Malta. Din is-sejħa eżistijaj li Giovanni Pawlu II qiegħed jagħmel hija propju biex dawn illi ilmulejthom il-grazzja tal-ħajja konsagrata qed jenfasizza li fih dan il-komunità nisranija huma għandhom ikunu jingħataw b'mod partikolari b'sejħa speċjali għat-talb. U dan ġej mill-istess ħanejdu hekk natura tas-sejħa tal-ħajja konsagrata. Meta Giovanni Pawlu II kien sejjaħ l-isfijiet mid-dinja kollha u kien sar is-sinodu tal-isfijiet fuq il-ħajja konsagrata u ħareġ id-dokument sabiħ jismu Vita Konsagrata, hemmhekk kellna l-ikona tat trasfigurazzjoni Ġesu li jitbiddel fuq it-tabor ikkontemplat mit-tliet apostli bħala l-ispirazzjoni għal ħajja tat-talb tar-reliġjużi tan-nies konsagrati. Imbagħad meta Ġesu jinżel jerġa' mill-muntanja u jitqabad max-xitan f'dak it-tifel u jkeċċih, kienet anke l-ikona biex ngħidu hekk tal-ħajja attiva tan-nies konsagrati. L-istess anke mhux ħafna snilu kien hawn kungress ieħor dinji dwar il-ħajja konsagrata organizzat fil-Vatikan illi id-dokument finali tiegħu iġib l-isem Passion for Christ, Passion for Humanity, passjoni għal Kristu, passjoni għall-umanità. U hemmhekk kellna ikona oħra li ġiet użata. L-ikona ta' Ġesu mas-Sammaritana, allura is-Sammaritana l-aċċ illi kellha għal Ġesu, u l-ikona tas-Sammaritani tajjeb. U allura is-Sammaritana bil-aċċ għal Ġesu trappreżenta l-ħajja tat-talb fin-nies konsagrati, u l-ikona ta' is-Sammaritani tajjeb li qed jgħin lil dak ir-raġel mal-art hija ġbija tal-ħidma apostolika kollha tal-persuni konsagrati. Ma ninnutaw li kull darba il-ħajja konsagrata tiġi imsemmija malma referenza liha l-element qawwi ta' kontemplazzjoni huwa enfasizzat daqs l-element qawwi tal-appostolat. Min barra ħna sistijaj jista' jkun li meta nħarsu lejn nies konsagrati biex niftemu malaj lejn il-patrijiet u lejn is-sorijiet, aħna mill-ewwel jiġina f'moħħna il-ħidma li dawn wettqu fejn fien is-sorijiet fid-djar tal-anzjani, fid-djar tat-tfal, f'istituti ta' karità. Il-patrijiet f'xi parroċċi li jmexxu fil-Kastana Kabbuċċini fl-isptar, fil-ħabs mal-homeless, mal-anzjani. Mill-ewwel tiġina il-ħidma li għamlu l-patrijiet u s-sorijiet. Meta Giovanni Pawlu II qed jgħidilna l-ewwel mandu jiġi hija li dawn huma nies mogħtijin b'mod iktar għal ħajja tat-talb. U jien eżisti llum ippermettuli aħna daw il-programmi huma għat-tiġdid tal-Knisja s-sieħa, nixtieq nindirizza lil persuni konsagrati anke għaliex il-ħajja konsagrata waqt li jgħixha minnhom sejjaħ għaliha mhix don għalih hija don tal-bqija tal-Knisja. Ħutna l-lajċi, ħanitkellem mod biex niftehmu popolari, għandhom dritt li aħna nitolbu. Għandhom dritt fuqna li aħna li konsagrati inkunu nista' talb għax aħna din hemmhekk mhux għalina nfusna l-ewwel qabel kollox imma lihom. L-għotja tagħna tiftaħna s-sieħa l-Knisja. U jista' jkun eżistijaj il-ħajja konsagrata l-element kontemplattiv fiha, il-profondità tal-ħajja ta' talb qiegħda tinxef, qiegħda tittieħed minn ħafna pastorali, minn ġirja sfrenata ta' appostolat li rridu anke nagħmlu ħafna mistoqsijiet dal-appostolat u x'qed iħalli frott, u ma niġrux ngħidu mhux iħalli l-frott ta' xi nies ma rridux jisimgħu. Ħafna drabi ma jħallix frott għaliex m'hemmx laqda vera tagħna ma' Alla. Il-qaddisin kollex u f'ċirkustanzi li n-nies ma rridux jisimgħu. U ħalla l-frott mhux biss għall-erf laqal-uman li jużaw il-pastorali tagħhom imma wisq iktar għall-ħajja tat-talb tagħhom. Manwal ta' pastorali kbira
Ktib tradizzjonali però du validu fi żminijietna ta' wieħed Kartużjan, The Soul of the Apostolate, ir-ruħ tal-appostolat. Juri kif ir-ruħ ta' kull appostolat hija il-ħajja tat-talb, l-Ewkaristija, il-liturġija, is-sagramenti. U rridu nagħmlu eżami ta' kuxjenza eżistijaj. Jekk fil-ħajja konsagrata llum biex inkun ċar, jekk il-kunventi tal-patrijiet u s-sorijiet illum il-ġurnata fid-djoċesijiet tagħna ta' Malta u Tawdex, l-ewwel ħaġa hijiex il-ħajja tat-talb. Irridu nistaqsu jekk il-kunventi għadhom oażi ta' kontemplazzjoni, jew saru storbjużi daqs id-dinja. Daqs id-dinja tembarra. Jekk il-ħajja interna tal-komunità hijiex iddur madwar it-talb, jew inkella it-talb huwiex feles li ndaħluh l-emmulaw skont l-eżiġenzi li jkollna, skont iċ-ċirkustanzi. Għax jista' jkun il-ħajja tat-talb fil-ħajja konsagrati sistej m'għadix fil-qalba, imma niffittjawha skont iċ-ċirkustanzi. Il-fundaturi tal-ħajja konsagrata ma kinux hekk, kienu kollha kemm huma nies profondament kontemplattivi u fl-ordnijiet apostoliċi kienu profondament apostoliċi għax kienu profondament kontemplattivi. Illum eżistijaj, jekk mhux se neħtlu anke bħala reliġjużi, nieħdu bis-serjetà il-mixja tat-talb tagħna. Fis-snin li ġejjin mhux se jkollna xejn xi nagħtu lis-soċjetà. Għax is-soċjetà li titbiet minn Ġesu huwa biss dawk illi ħajkollhom l-intimità ma' Ġesu li jistgħu lil Ġesu lis-soċjetà tagħna. Jekk anke l-ħajja tat-talb fil-ħajja konsagrata ħadd itnaqqas, ħajkonna kriżijiet kbar jekk mhux diġà għandna ta' vokazzjonijiet fih dan il-patrijiet u s-sorijiet. Li inti tibqa' għaddej b'xogħol sfrenat bħala patri bħala soru u m'intix kapaċi taqaf titlob bis-serjetà, inti qed fi kriżi u forsi ma tafx li qed fi kriżi, għaliex il-ħidma tiegħek qed taħbilek din il-kriżi, qed taħbilek li m'hemmx relazzjoni magħha. U dawn eżisti huma perikli kbar, għax x'inkunu qegħdin nagħtu lin-nies fil-verità, lilna nfusna, l-idejat tagħna, l-opinjonijiet tagħna. In-nies aħna reliġjużi qegħdin nagħtuhom il-Ġesu fil-verità. U dina ma rridu xejn for granted. Ġwanni Pawlu t-tieni qed jgħid li l-ħajja konsagrata fi dan il-Knisja għandha sejħa speċjali biex titlob. U dina rridu narawha bis-serjetà. Irridu nagħmlu ftit eżami ta' kuxjenza, liturġija tas-sigħat, il-lawdi, l-għasar. Kif qegħdin niċċelebrawhom fil-komunitajiet tagħna? Kollox jimxi u ġerri basta jingħadu? Jew huma esperjenza ta' ċelebrazzjoni. Kieku il-patrijiet u s-sorijiet ikollhom qablu l-mod kif jitolbu huma l-liturġija tas-sigħat mal-mod kif jitolbuha ċerti lajċi. Taħsbu illi min jispira lil min fil-verità. M'inhiex konvint li huma dejjem reliġjużi li jispiraw il-lajċi. Naħseb hemm ċirkustanzi fejn anke f'dak illi tradizzjonalment kien tal-ħajja konsagrata huma l-lajċi li jispiraw. Lanqas ċerti lajċi bl-impenn tagħhom anke f'dik li għal-ħajja liturġika u l-ħajja tat-talb. Il-parroċċi tagħna eżistijaj kollha kważi għandhom il-kappella tal-adorazzjoni. Tant lajċi għandhom dellaċ. Il-patrijiet u s-sorijiet fejn huma f'dil ħaġa? Li għandhom is-sagrament bi privileġġ magħhom fid-dar biex ngħidlek fejn jgħixu fil-kunventi. Tant lajċi għamlu sagrifiċċji biex imorru jsibu nofsija sija quddiem is-sagrament. U forsi inti patru soru l-kappella qiegħda mal-bieb tal-ċella tiegħek, tal-kamra tiegħek, u għall-as ma tindinjax toħroġ minn kamartek biex tmur tagħmel ftit ħin quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. Forsi inti tgħaddi ma nafx kemm il-darba ma quddiem il-kappella u f'qalbek ma fadal xejn għal Ġesu fl-Ewkaristija. Issa għaddejjem quddiem il-ħajt. Il-ħajja tat-talb eżistijaj iktar ma nkunu msejħin biex jgħixuha fuq il-profondità, iktar faċli nħoduha fuq granted jekk ma nassux fuq nfusna. Tajjeb nistaqsu wkoll eżistijaj. Jekk il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni talab il-parroċċi jkunu skejjel ta' talb,
kemm iktar il-kunventi għandhom ikunu skejjel ta' talb. Kemm sabiħa li għandna ċerti inizjattivi aħna fid-djoċesi tagħna ta' kunventi fejn għafin li jagħmlu lezzju divina flimkien patrijiet man-nies. Kemm sabiħa li qed jaqsmu il-ħajja tat-talb tagħhom jew ċelebrazzjoni tal-Awdi. Wara l-quddis ta' filgħodu jkun mument jintalab it-tifsir ta' sbieħ il-jum mal-lajċi. Mumenti meta naraw il-patrijiet u s-sorijiet flimkien jitolbu flimkien mal-lajċi. Kieku din eżisti issir aktar il-komunitajiet tagħna tal-ħajja konsagrata jibdew jixelu aktar fih dan il-Knisja, iħeġġu aktar il-ħajja tat-talb anke ta' ħutna lajċi. U din eżisti jridu noħduha b'ħafna serjetà. Il-Knisja mhix ħadd tiġġedded bil-ħafna pjani pastorali tagħna. Ċertament dawk għandhom ir-rol tagħhom. Però fil-qalba tagħha jekk m'hemmx l-esperjenza tat-talb, l-ewwel pjan pastorali ta' Ġesu għall-Knisja meta kellha daħlet fi kriżi wara l-Kalvarju kien imorru jitolbu fiċ-ċenaklu. Dak kien il-pjan pastorali tal-Mulej. Imbagħad l-Ispirtu għamilha u din tibqa' dejjem fil-qalba. Mhux speċjali fil-ħajja tar-reliġjużi, fil-ħajja tal-patrijiet u s-sorijiet. Imbagħad ma nridux ma semmux eżistijej. Il-monasteri li għandna fid-djoċesi tagħna li huma verament ċentri tal-ħajja tat-talb iridu jsiru. U nixtieq nagħmel tħeġġiġa kbira fuq il-livelli differenti fejn jieħdlu l-monasteri. Qed nagħmilha mill-qalb eżistijej. Hija inizjattiva tiegħi personali jien Father Hayden mhix xi ħaġa li qed jgħidha xi ħadd ieħor, imma nixtieq nagħmel appell mill-qalb. Aħna eżistijej għandna 7 monasteri li huma kollha tan-nisa. Għandna ċerti monasteri għandhom diffikultajiet kbar. Għaliex m'hemmx vokazzjonijiet, bini kbir, l-età medja ta' daw is-sorijiet faċilment tkun ta' xi 70 sena, komunità żgħira bżiet jiżdiedu, tista' timmaġina kif tista' tgħix komunità u ħajja ta' talb f'monasteru f'daw iċ-ċirkostanzi. In-nuqqas ta' vokazzjonijiet ġabu din is-sitwazzjoni. Nixtieq nagħmel l-appell eżistijej. Kull min min-naħa tal-lajċi jista' jgħin b'xi mod dawn il-monasteri, nixtieqkom tagħmluha mill-qalb. Mill-qalb. Dawn huma persuni moħbija li lilna bħala nsara f'Malta, forsi qabel ma twilidna uħud minna, qabel ma twilidin żgur. Dawn kienu nies li kienu qegħdin hemmhekk jitolbu, forsi jiena mingħajr ma nafna fil-vokazzjoni tiegħi għat-talb u s-sagrifiċċji li għamlet soru tal-klawsura li ħadd ma jaf biha. Imma fejn huwa l-apprezzament tagħna għal dawn is-sorijiet tal-klawsura eżistijej? Mhux biss li rridu t-talb tagħhom, għax għalhekk ninqalgħu biex inċemplu l-monasteru ndu la madret l-opalija. Imma aħna kif qegħdin ngħinuhom u meta qed ngħinuhom ta' vera. Ngħinuhom fuq livell finanzjarju pereżempju, f'monasteri li għandhom bżonn ċerta finanzi biex il-ħajja tkompli għaddejja f'sitwazzjoni tqibsa li qegħdin fihom. Li ngħinuhom anke b'servizz ta' volontarjat. Offru li tmorru tnattfu l-Knisja intom tal-monasteru jekk jaċċettaw. Offru li tmorru tgħinuhom f'manutenzjoni gratis. Offrulhom l-għajnuna. Offru li tipprovdulhom l-ikel lejxien ta' kuljum. Offru li tmorru titolbu magħhom. Għax din hija realtà eżistija illi il-ħajja monastika għandha bżonn tinfetaħ illi tilqa' fih dan il-kappella tal-monasteru. Il-lajċi li jitolbu. Għandna bżonn il-monasteri li għandna eżistijej anke kuħut minnu b'ħafna sagrifiċċju. Iridu jinfetħu bħala ċentri ta' talb. Il-qawwi ta' Alla ma naqtawx qalbna. Ma naqtawx qalbna. Forsi maħniex ħammorru nisimgħu fil-monasteri kollha lill-ħna anġeliċi tas-sorijiet għax m'għadhom żgħir il-vuċi m'għadix anġelika, imma l-qalb hemmeda, il-qalb hemmeda u ma ridux eżisti inħallu daw il-monasteri ishom moħbija jew imutu bil-mod il-mod u xi darba ngħidu kellna monasteru tas-sorijiet XYZ. Hekk tridu li nagħmlu fid-djoċesi tagħna. Però hekk se jiġri jekk ma ħanamlu xejn, jekk mhux se napprezzaw daw iċ-ċentri
ta' ħajja ta' talb intensa. Hemm sfidi kbar, iva, però ma nibżawx naffaċċjawhom, ma nibżawx inħobbuhom il dawn ħutna s-sorjiet ta' klawsura. Aħna waħda mill-Beati Maltin, il-Beata Deotata Pisani, waħda minn dawn is-sorjiet klawsura, mudell għas-sorjiet ta' klawsura f'Malta. Imma tispira anke lilna din il-Beata, Beata li għamlet tant karità mill-monasteru mal-Knisja mal-poplu Malti li forsi stara ferti din jinqalbu. Anka l-bżonn li nħeġġu vokazzjonijiet għal-monasteri jeżistijaj. Mhux biex nimlewhom, però xi vokazzjoni tant importanti fi dan il-Knisja. Jgħidu li isqof brasu fuq onqu l-ewwel ħaġa li jagħmel fid-djoċesi tiegħu meta ma jkollux hija li jwaqqaf monasteru. Fuq dan għandna esperjenza riċenti ta' sentejn ilu tal-eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grek li isqof Għawdex li propju meta sar isqof Għawdex ra li ma kellux ħajja monastika u ħadem fuq li ħadem b'kollaborazzjoni ma' Klaristi ta' San Ġiljan biex fetħu monasteru żgħir għalissa fih dan skużawni ġewwa Għawdex u hemmhekk għandna komunità ta' klawsura issa tan-nisa. Għaliex id-djoċesi mingħajr monasteru li jitlob hija djoċesi batuta, issa djoċesi bla qalb. M'għandix min jippompja il-qawwa tat-talb. Huwa fl-interess tal-Knisja futura li naraw li jkollna monasteri tajbin, b'ħajja ta' talb vera, b'ritmu ta' ħajja kontemplattiva u monastika kif għandu jkun. Iktar ma ħajkun hawn nixfa, iktar ħajkonna bżonn u għalhekk irridu nitolbu għal vokazzjonijiet klawstrali wkoll. Għaliex xi drabi mhix faċli. Fejn jidħlu l-vokazzjonijiet eżistigi, llum iktar faċli li wieħed isir biex ngħidu hekk patri jew qassiis jew missjonarju, ma kif xebba tibda tħoss vokazzjoni għal soru, iktar u iktar għal soru ta' klawsura, kważi l-irwiefen tal-infern kollha jinqaraw kontrija, ibda mill-ġenituri. Anka ġenituri li huma nsqara tafux li jmorru qudies l-nar ta' ħadd, jieħdu qatek bintom tgħidulhom ħadd tmur sorju u sur ta' klawsura. Għaliex ma nivvalorizzawx il-bżonn tat-talb. Jgħidulek għax ma tmur soru taħdem il-missjoni mhux iktar tagħmel ġid. Tagħmel ġid skont is-sejħa tal-għalik mhux kif ikejjel għall-bniedem. U fil-Knisja għandna bżonn eżistijaj. Il-monasteri għat-tiġdid spiritwali tagħna, għat-l-interċessjoni li s-sorijiet joffru, imma anke jekk jarfu l-monasteri jinfetħu għal mumenti ta' talb, allura jista' dan iġib ukoll tiġdid fil-ħajja tal-Knisja. U dan nixtieq nagħmel dan l-appell mhux il-monasteri biss, imma l-kunventi kollha tal-patrijiet u s-sorijiet. Ejjew ninfetħu għall-oħrajn fl-esperjenza tat-talb. In-nies illum iridu jitolbu, illum min qed isib il-ġesu minn ġdid, l-ewwel ħaġa li jfittex li jitlob. Li jitlob. U għandna bżonn li din il-karizma tal-ħajja konsagrata tinfetaħ aktar fl-element tat-talb għall-oħrajn. Mhux biss fuq livell ġenerali, imma anke fuq livell partikolari. Ħafna ordnijiet reliġjużi għandhom spiritwalità partikolari tagħhom. Franġiskani, Karmelitani, Terezjani, il-Kapuċċini, il-Konventwali, għandna tant komunitajiet oħrajn. Li noffru anka it-talb, l-esperjenza tat-talb fl-ispiritualità propja. Fl-ispiritualità propja ta' dak l-ordni reliġjuż, kemm hu sabiħ li kieku anke kellhom isiru inizjattivi ta' katakezi fejn it-talb fl-ispiritualità Franġiskana. It-talb fl-ispiritualità Dominikana, it-talb fl-ispiritualità Karmelitana, Terezjana, it-talb fl-ispiritualità Salesjana, it-talb fl-ispiritualità Agostinjana, it-talb fl-ispiritualità Ġiżwita. Kemm għandna eżistijaj bżonn illi dan li huma arricchiment kbir li għandhom il-ħajja konsagrata. Kollha l-ordnijiet reliġjużi għandhom tradizzjoni qawwija huma għallima fil-ħajja tat-talb. Imma li xinżommu għalina u ma naqsmuwiex maħutna lajċi li ħut minnhom ma tant bilanċ. Allora x'qed nagħmel dan l-appell eżisti llum ma tiġdid anke fil-ħajja konsagrata fejn tidħol ħajja tat-talb, sowdik apostolika, sowdik monastika, imma li naqsmu il-ħajja tat-talb fl-arricchiment kollha tagħha mal-bqija tal-insara ħutna
fid-djoċesijiet tagħna f'Malta u f'Għawdex. Fl-ispirtu ta' dan li qegħdin nitkellmu fuqu, nixtieq nħeġġiġkom minn qalbi sabiex ninaqdu l-kol flimkien sabiex nitolbu fil-laqgħa tat-talb li jmiss jew għandi li se nkun qed immexxi fis-27 ta' Settembru fis-7:30 ta' filgħaxija fil-kripta ta' taħt il-Knisja ta' San Bastjan ħal-Qormi. Il-kol kemm intom mistiedna sabiex tiġu ġibu l-ħadd ieħor magħkom u speċjali nies li anke jkun mal-bogħod mill-Knisja ħalli nitolbu flimkien, ġibu l-morda tagħkom, ġibu dawk li għandhom kriżi fi żwieġ, ġibu żgħażagħ tagħkom li huma l-bogħod minn Ġesu, ġibu l-dawk li huma mħabtinhom taqlin fil-ħajja li għandhom bżonn jesperjenzaw il-qawwa tal-imħabba ta' Kristu. Ħalli flimkien nitolbu u nesperjenzaw dil-kelma ta' Alla, il-qawwa tiegħu fl-Ewkaristija u l-interċessjoni ta' Omna Marija. Għal din il-laqa bħal laqat kollha li nagħmlu fejn għandi, inħeġġiġkom biex iġibu magħkom qottijiet ta' ekel illi mbagħad jitqasmu b'karità. Fil-laqgħat tagħna ma niġbrux flus fil-quddiesa, però minflok niġbor ikel biex jitqassam f'qottijiet ta' karità. Għalhekk inħeġġiġkom ejjew ninaqdu flimkien, organizzaw trasport jekk hemm bżonn ħalli nkomplu nagħmlu flimkien din l-esperjenza tal-imħabba u l-ħnana talla li aħna l-kol aħna msejħin li nagħmlu f'Sidna Ġesu Kristu meta ninġabru u nitolbu flimkien. U l-mulej jagħtina slem.